Kooperazzjoni sħiħa Vjolenza Zero dan huwa l-isem ta' proġett kofinanzjat mill-Unjoni Ewropea li qed iwettaq il-Ministeru għall-Affarijiet Ewropej u l-Ugwaljanza. Il-proġett jikkonsisti f'investiment ta' 350,000 euro u huwa mifrux fuq sentejn. Lan tal-proġett huwa li jkompli jsaħħaħ il-kooperazzjoni b'tali mod li l-professjonisti jkollaboraw jirrispondu għal vjolenza bażi ta' ġeneru. Għaldaqstant dan il-proġett jingħaqad mal-ewwel qari li sar fil-Parlament dwar il-liġi fuq vjolenza bażi ta' ġeneru li dwarha saret reviżjoni assoluta wara r-ratifika tal-Konvenzjoni ta' Istanbul kif spjegat il-Ministru Helena Dalli. Però ovvjament għandek bżonn is-servizzi wkoll mhux biss li inti saħħaħ il-liġi u dan il-proġett huwa proprju fuq hekk kif sa naraw illi on the ground inti għandek is-servizzi meħtieġa sabiex jikkomplementaw dak illi qegħdin nagħmlu aħna sabiex insaħħu l-liġi. Il-proġett jiżviluppa u jimplementa programmi ta' taħriġ għal professjonisti minn setturi varji biex jagħtu servizz koordinat bil-għan il-vittmi jkunu fiċ-ċentru tas-servizz. Il-miri hija li f'sentejn jitlaqtu aktar minn 500 professjonist li jaħdmu fir-rigward ta' vjolenza kontra n-nisa u dik bbażata fuq il-ġeneru. It-taħriġ se jkun qed jingħata fl-Università ta' Worcester u se jsir fi 3 stadji differenti. Katja Una li hija l-assistent direttur tal-Libertajiet Ċivili qalet li f'Mejju li għadda l-Università ta' Worcester tat it-taħriġ fl-ewwel stadju lil 176 professjonist fosthom social workers, uffiċjali tal-Pulizija, professjonisti tas-saħħa u dawk psikosoċjali kif ukoll maġistrati u imħalfin. Nhar il-ħamis li ġej imiss li jibda t-taħriġ tat-tieni stadju. Hija żiedet tispjega l-aspetti differenti ta' dan il-proġett. Għandu aspett ta' għarfien sabiex insaħħu l-għarfien dwar il-vjolenza bbażi tal-ġeneru u l-vjolenza domestika kemm bejn il-vittmi wkoll kif ukoll bejn nies li forsi jkunu jafu b'xi każ u jixtiequ jgħinu il-persuni li qed jesperjenzaw minn dat tip ta' abbuż. Għandu wkoll steering group committee li huma magħmul mill-partners tal-proġett fejn aħna niddiskutu iktar kif nistgħu ntejbu s-servizzi u anke insaħħu il-policy measures. Barra minn hekk isiru wkoll laqgħat oħrajn parti mill-proġett biex il-professjonisti jaqsmu l-esperjenzi bejniethom u jaraw kif jistgħu jtejbu l-koordinament ukoll minn dan l-aspett.